Ramel u żrar kull fejn tħares hija din is-sitwazzjoni fil-piknikerja ta' Taqali b'kuntrast ma' dak li prova jagħti x'jifhem delegat speċjali tal-Partit Laburista Jason Micallef. Dan kif wara l-Prim Ministru Robert Tabela rammih kompletament. Micallef reġa' rħila fuq Facebook biex jiddefendi l-proġett ta' Taqali li ġie kritikat minn bosta. Fuq il-medja soċjali, l-esponent tal-Labor li hu ħsieb il-Parks Nazzjonali kiteb kif wara 4 ijiem ta' maltemp u fjum stupend bħal dak ta' tnejn l-ispazji enormi li nħolqu jew tiebu Taqali fl-aħħar snin għal familji jidru sbieħ wisq. Iżda fir-ritratti evita għal kollox li juri l-isfreġġju li wettaq fil-picnic area. Mostra li swejt li l-poplu Malti 300,000 euro. Fil-kitba tiegħu stqar li fil-preżent il-Park Nazzjonali ta' Taqali għandu 5 spazji miftuħa għal pikniks u attivitajiet ta' kull xor tal-familja. Iżda l-filmati meħuda 3 minn dan l-istazzjoni jikkonfermaw li l-istrateġija ta' Micallef kienet sempliċement intiża biex ixxerret fake news u jipprova jiġġustifika dan li sar f'Taqali. Din is-saga komplet tikber wara l-Prim Ministru Robert Tabela f'intervista l-ħadd filgħodu għalli hu flimkien mat-tim tiegħu kellhom jintervjenu. U spiċċammetta li f'din iż-żona l-affarijiet setgħu saru aħjar. Tanik fil-ħaxix mhux se jitla fix-xhur li ġejjin. Konferma ta' falliment u li l-gvern spiċċa tajjar eluf ta' euro mit-taxxi tan-nies. U aħjar inkunu ċari man-nies, jiġifieri mhux ħajaraw il-ħaxix jitla f'Jannar jew fi Frar. Imma fix-xhur li ġejjin wara li għaddi l-żmien li fih in-nies ħajbdew jitilgħu fuq ħaġa oħra, il-ħaxix se jitla'. F'Edinaw, f'Diċembru jkun mimli ħaxix, x'ħin tirritorna x-xita. Issa nerġgħu niġu. Nistiednek u nagħmlu festin jekk trid. L-ispiża l-materjal li issa l-Prim Ministru konferma li mhux se jitla' ħaxix minnu mingħajr intervent kienet tiswa iktar minn 311,000 euro. Barra minn hekk minn Freedom of Information Request sar magħruf li ma kien inħareġ l-ebda tender għal dan ix-xogħol.